Meta l-ġimgħa filgħodu żżar stabbiliment ewlieni tal-kumpanija Chef Choice Limited fuq il-Line, il-Prim Ministru Robert Abela seta' josserva kif b'investiment ta' 6 miljun euro fl-aħħar 4 snin, il-kumpanija llum tħaddem 100 ħaddiem, numru li mistenni jiżdied b'50 oħra. Bl-investiment li għamlet fl-aħħar snin din il-kumpanija llum għandha 9 stabbilimenti mifruxa madwar Malta u Għawdex. Dwar dawn ir-riżultati u prospetti pożittivi il-Prim Ministru rimarka li l-Gvern immexxi minnu jemmen fil-potenzjal ta' Malta u li l-ħidma tiegħu hija ffukata fuq li l-pajjiż ikompli jikber, jissaħħaħ u joħloq opportunitajiet ġodda. Il-Prim Ministru qal li kif jiġdu l-miżuri mħabbra fil-budget, akbar ma jkunu l-isfidi akbar ikun il-bżonn li nibqgħu nkunu mal-familji u n-negozji u għalhekk il-Gvern qed jibqa' jwieżen il-familji u jassisti lin-negozji li b'differenza għal dawk f'pajjiżi oħra għandhom moħħhom mistrieħ bi prezzijiet tal-enerġija stabbli. Id-direttur manageriali ta' Chef Choice Limited Joseph Mizzi ringrazzja lill Prim Ministru ta' żjara tiegħu u tal-fiduċja li dejjem wera l-Gvern fis-settur privat. F'dan il-kuntest huwa għamel referenza għal numru ta' ħwienet ġodda li hija impenjata li tiftaħ il-kumpanija sena d-dieħla. Waqt iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru kien akkumpanjat mid-deputati tal-Gvern Rea Bela u Katja De Giovanni.